Il-fatt li De Soldanis għataħħa li jippubblika il-ktieb kif xtaqu minkejja n-noti negattivi taċ-ċensur. Fajnejk De Soldanis isir kittib kuraġġuż? Mela, De Soldanis immek jidher kuraġġuż ħafna. Isu qed jisfida dan lill-ordni. Ġifieri l-ewwel parti hemmhekk De Soldanis huwa kuraġġuż immens. Imma xi ġara dan? Ġara li meta ġie Ruma għamel dak li qallu l-Papa, jiġifieri talab skuża. Allura, x'ħajamel dan? Tant integra ruħu mal-ordni issa, tant sar ħabib mal-ordni, tant l-ordni kienet laqat l-apologija tiegħu, illi anka sar issa bibliotekarju, għara kemm jiġifieri dan sar ħabib tal-ordni.